Kienu ftit aktar minn 5 miljuni il-flus miġbura fl-istrina ta' din is-sena, festa kbira ta' solidarjetà mill-poplu Malti u Awċi kollu, festa illi kull sena l-għada tal-miliet taqqat lil kulħadd quddiem is-settijiet tat-televiżjoni. 5 miljuni 56,000 Tiqpa insomma. Grazzi kbira lill-poplu Malti u Awċi, grazzi kbira. Għal sena oħra din il-maratona nżammet fil-kumpless sportiv ta' Ħalkirkop u nfetħet mill-President ta' Malta George Vella, kif ukoll mill-Kap tal-Partit Nazzjonalista Bernard Grech u s-Sinjura Anne-Marie Grech, l-Arċisqof ta' Malta Charles Scicluna u l-Prim Ministru Robert Abela. L-istrina rat ukoll il-partiċipazzjoni ta' diversi personalitajiet popolari b'xandira speċjali anke minn Għawdex, dan apparti li diversi kumpaniji taw id-donazzjonijiet tagħhom bris il-Malta Community Chest Fund. Tul ix-xandira sar magħruf illi mill-fundran ta' din is-sena inġabret is-somma ta' kważi 230,000 euro, fil-waqt illi mill-ktieb tissir mill-qalb inġabru 132,000 euro. Meta wieħed iħares lejn il-ġabra totali tal-istrina ta' din is-sena, joħroġ illi din kienet fost lanqas ġabriet sa mis-sena 2016. Is-sena l-oħra kienu nġabru kważi 5,800,000 euro fil-waqt illi fl-2020 kienu nġabru ma' 6,600,000 euro. Anke fl-2019 l-istrina kienet qabżet sew is-6 miljuni, fil-waqt illi fl-2018 is-somma finali kienet ta' 7 miljun euro. L-istrina ilha ssir sa mill-1995 u din kienet is-27 edizzjoni.